Il-maġġoranza tas-sidien tar-ristoranti li huma membri fl-Assoċjazzjoni tal-Catering qalu li l-vouchers li tal-Gvern bħala parti mill-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika kienu kruċjali biex jibqgħu joperaw fl-aħħar xhur. Fil-fatt, l-assoċjazzjoni qalet li kważi l-bejħ kollu li sar fl-aħħar ġimgħat kien grazzi għal vouchers tal-Gvern u rringrazzjat lill-Gvern Malti għal dan l-inċentiv li wassal biex jisalva eluf ta' impjiegi u jkattar il-kummerċ. One News tkellem mas-segretarju tal-Assoċjazzjoni tal-Catering Matthew Patch li spjega kif sondaġġ li għamlet l-assoċjazzjoni wara biċċar li l-maġġoranza tal-beħ sar minn dawn il-vouchers. L-average kien isu 60%, ġifieri kellna saħansitra anke fin-nofs ta' Nar ta' Malta fejn stabbiliment irrekordjaw anke 80% mill-beħ tagħhom ġej minn dawn il-vouchers. Is-Sur Patch qal li l-istess sondaġġ wera li l-użu tal-vouchers tal-Gvern sar l-aktar fit-tmiem il-ġimgħa. Kien hemm konċentrazzjoni kbira fit-tmiem il-ġimgħa. Normalment il-ġimgħa ssibtu ħadd. Kenna ħafna stabbilimenti li qed joffru delivery service dirett li mhux through subcontracted third parties li wkoll aċċettaw daw il-vouchers li kellhom impatt pożittiv ħafna fuq id-delivery service tagħhom. Huwa faħħar ukoll l-ispezzjonijiet li jsiru għall-arrieda mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu li għatu serħan il-moħħ lill-pubbliku. Oġġett li qed ninnotaw bħalissa huwa li l-Awtorità tat-Turiżmu qed tagħmel ħafna spot checks u random checks li bħala assoċjazzjoni aħna naqblu magħha, ġifieri aħna importanti nippreservaw dak il-safe feeling tal-klijenti tagħna li jattendu. Is-Sur Patch tenna li l-assoċjazzjoni tinsab impenjata li id fit mal-Gvern tissieħeb f'aktar diskussjonijiet miftuħa fuq miżuri oħra neċessarji. Sem jiddeskrivi l-esperjenza tal-vouchers u tal-pagi lil ħaddiema tul ix-xhur li kienu magħluqin ir-ristoranti bħala waħda pożittiva li ħolqot stimolu għal konsum lokali u dak turistiku.